Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-aqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Ħisħuti llum il-Knisja tiċċelebra lil San Stifnu bħala l-ewwel martri. Ejwa għalhekk ntħejjew għal din l-Ewkaristija li se niċċelebraw flimkien billi narfu id-djufija umana tagħna u nitolbu maħfra sinċira lil Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena tnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-għemil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Ejju flimkien infaħru l-Alla. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk natuk ġieħ. Irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema. Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek iloli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Aħna u nagħtu ġieħ lil San Stifnu fit-tifkira tad-daħla tiegħu fis-sema, għatina l-grazzja mulej li nsiru nixbħuh u nitalmu nħobbu wkoll l-edewwa kif talabu għal dawk li ħaqruh. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Stifnu kollu grazzja u qawwa kien jagħmel mirakli u sinjali kbar fost il-poplu. Imbagħad għamu xi wħud minn tas-sinagoga li jgħidula tal-Meħlusin, taċ-Ċirinej, tal-Lixandrin u ta' oħrajn miċ-Ċiliċja u mill-Asja u bdew jaħduha ma' Stifnu. Imma ma kellhomx ħila jifqulu għall-erf u għall-ispirtu li bih kien jitkellem. Meta semgħu dan, ħassew kliemu jinfdilhom qalbhom u bdew jażżu snienu kontra tiegħu. Imma hu, mimli bl-Ispirtu Santu u bajnejh fis-sema, ra l-glorja ta' Alla u lil Ġesu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla u qal: Ara, qiegħed nara s-sema miftuħ u lil il-bniedem fil-lemin ta' Alla. U huma infexxew jgħidu kemm jifilħu u jsoddu widnejhom. Imbagħad intefgħu fuqu l-koll f'daqqa, kaxkruh il-barra mill-belt u qabdu jħaġġruh. Ix-xhieda qiegħdu ħwejjiġhom f'riġlejn żagħżugħ jismu Sawl. Lil Stifnu qabdu jħaġġruh huwa u jitlob u jgħid: Mulej Ġesu, ilqa' ir-ruħ tiegħi. Imbagħad niżel arkubtejh u għajjad bil-ħenoli: Mulej, toddulhomx dan id-dnub. U kif qal hekk, miet. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Fidejk mulej jinnerħi ruħi. Flimkien, fidejk mulej jinnerħi ruħi. Kun blata tal-kenna lija, fortizza qawwija lis-salvani. Inti blata u fortizza tiegħi, fġieħ ismek mexxini u wassalni, flimkien, fidejk mulej jinnerħi ruħi. Fidejk jinnerħi ruħi, int teħlisni mulej Alla tas-sewwa, nifraħ u nitenna għat-tieba tiegħek, int li rajt il-hemm tiegħi, flimkien, fidejk mulej jinnerħi ruħi. Eħlisni min id l-edewwa u min id dawk li jeħduha kontrija
uri d-dawl ta' wiċċek lil qaddej tiegħek, fit-tieba tiegħek eħlisni, flimkien fidejk mulej jinnerħi ruħi. Imbierek minn ġej fisem il-mulej u Alla u idawwalna. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lill-apostli tiegħu: oqgħodu attenti mill-bnedmin, għax għad jerħukom f'idejn il-qrati, jagħtukom is-swat fis-sinagogi tagħhom, ittellawkom quddiem gvernaturi u slaten minħabba fija biex tagħtu xhieda quddiemhom u quddiem il-pagani. Iżda meta jerħukom f'idejhom, tinkwetawx ruħkom kif se titkellmu jew x'se tgħidu, għax dak il-ħin stess jingħatalkom xi jkollkom tgħidu. Għax mhux intom tkunu li titkellmu, imma l-Ispiritu ta' missierkom ikun qiegħed jitkellem permezz tagħkom. L-aħwa jwasslu li xulxin għall-mewt u l-missier lill-ibnu u l-uliet iqumu kontra l-ġenituri tagħhom biex tinqatalhom għall-mewt u lilkom kulħadd isir jobodkom minħabba f'ismi. Imma min jibqa' jżomm sħiħ sal-aħħar dan isalva. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bil-Malti għandna il-famuża espressjoni li ngħidu mill-miliet sa' San Stifnu, tfisser li hu żmien qasir ħafna. U niftakar illi ta' tifel kont ngħid tinħoss li dan huwa żmien qasir ħafna ta' ferħ kważi, għaliex il-Knisja l-bieraħ qed tiċċelebra it-twelid tal-Mulej Ġesu b'dik l-imħabba kollha u b'dik l-għoża u l-għada nfakru u niċċelebraw il-mewt ta' dan iż-żagħżugħ b'tant ħruxija, b'tant dmija, San Stifnu, l-ewwel martri li inqatel billi tħaġġar b'dak il-mewt u b'dak id-dmija kollha. Imma dan huwa importanti għaliex meta aħna niċċelebraw il-Ġesu li twieled fl-Ar ta' Betlehem, f'dik il-festa hemm dik l-għoża, dik it-tjubija, dik il-ġentilezza, kważi ma nistgħux ma nkunux hekk f'dik il-festa. Imma faċli li Ġesu tarbija permezz tiegħu ninsew ir-raġuni vera għalfejn Ġesu sar bniedem, għalfejn Alla niżel fostna bħala tarbija. Għaliex Ġesu ġie fostna bħala bniedem mhux biex jibqa' tarbija, imma biex verament iwassalna li nkunu kapaċi nagħtu ħajjitna għal xulxin. Mhux biss għal xulxin, imma nagħtu ħajjitna għalih għal kollox. U allura l-għada immedjatament il-Knisja tfakkarna ir-raġuni vera li aħna mistednin nagħtu ħajjitna għal Alla. U hija din ir-raġuni għalfejn Alla sar bniedem biex lilna jagħmilna nixbħuh dejjem iżjed u illi ta' ħajtu għalina. Jekk naraw l-istorja tad-dijakni ta' kif seħħet l-istorja tal-ewwel 7 dijakni tal-Knisja, naraw illi fil-Knisja dak iż-żmien li kienet tikber mhux ħażin, kien hemm naturalment il-Kristjani li qegħdin jikbru, imma kienu lut biex ngħidu hekk skont it-tradizzjoni ludija u lut oħrajn li kienu iktar min-naħa tal-Griegi, lut iktar Griegi. U allura kien hemm għall-Knisja kienet qed tikber kien hemm qisu din id-diviżjoni bejn dawn iż-żewġ fazzjonijiet differenti tal-mod kif tingħix il-fidi nisranija. U Stifnu f'dan l-episodju li smajna fl-ewwel qari qiegħed joħodha biex ngħidu hekk kontra l-affarijiet li kienu qed jiġru fin-naħa tal-Griegi, kien qed jitkellem dwar dan kollu. Però kien hemm oppożizzjoni qawwija kif nistgħu naraw. U Stifnu minħabba din l-oppożizzjoni jisfa imkaxkar, imneżza u anke imbiċċer permezz tal-ġebel. L-aħwa il-kuraġġ ta' Pietru u il-kuraġġ ta' Stifnu quddiem dan kollu jurina li l-Mulej Ġesu għalkemm fil-ħajja ikollna d-diffikultajiet kollha tagħna anke bħala nsara, il-kuraġġ ma jonqosx. Mhux għax aħna tajbin, jew mhux għax aħna kapaċi, imma Ġesu huwa magħna. Bħalma nisimgħu fis-Salm, fidejk mulej jinnerħi ruħi, fidejk mulej
innerħi ruħi. Il-fidi nisranija forsi f'pajjiżna l-grazzja talla mhux ħatwassalna għal mewt tal-ġisem li nagħtu ħajjitna nisperaw fil-bambin, però żgur li titlob minna kuraġġ, titlob minna li aħna nagħtu kollox, titlob minna li aħna nagħtu lil nfusna. U hija kwistjoni ta' fidi u ta' fiduċja, ta' fidi falla li ser ikun magħna u ta' fiduċja li mhux ser jitlaqna qatt, anzi kif jgħidilna fl-Evanġelju se jagħtina l-Ispirtu tiegħu biex fil-mumenti fejn l-aktar għandna bżonnu ikun magħna. Ejjew nafdaw fil-mulej l-aħwa, illi l-mulej huwa tassew magħna, Immanuel, Alla magħna, u Alla magħna mhux għal ftit imma għal dejjem. F'kull sitwazzjoni li qegħdin ngħixu fiha jiena u inti ejjew nafdaw fil-mulej li hu preżenti magħna u f'qalbna biex jagħtina l-kuraġġ bħalma tal San Stefnu. Ħuti jeżis jum ġdid feċċarina, ew il-kol naduraw lil-mulej għax illum dawl ġdid mela d-dinja kollha. Bil-ferħ ta' qalbna noffru dawn it-talbiet tagħna. Biex l-insara jgħixu b'impenn il-kmandament tal-imħabba u jikbru fil-fidi tagħhom fi Kristus Salvatur tal-bnedmin kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Biex il-bnedmin li jgħixu fid-dlamijiet tal-egoizmu u l-mibeda jintrebħu mid-dawl tal-miġġa tal-Mulej Ġesu, il-prinċep tal-paċi. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Biex tbierek lill-ommijiet kollha bl-interċessjoni tal-Om Verġni Marija u tqaddishom fil-vokazzjoni tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Biex aħna l-koll niġġieldu kontra dnub li jżomna magħluqin fina nfusna u ma jħallinix ninfetħu għall-imħabba tal-aħwa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Namlu anke talba speċjali mulej għal aktar vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi skont ir-rida tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier qaddis ibnek Ġesu Kristu ġi jżurna fil-ħnina kbira tiegħek. Ejna ħanejxu l-kmandament tal-imħabba u nimxu fid-dawl taż-żjara tiegħek biex l-eżistenza tagħna tkun kollha kemm hi offerta lilek li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej dawn l-offerti li llum bil-qima kollha qegħdin nagħmlulek imqanqlin mit-tifkira glorjuża tal-martirju ta' San Stefnu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Nerfaw qlubna il fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżuħajr lil mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien nroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu, għalkemm bħala Alla ma nistgħux narawh, rajnieh fostna bħala bniedem fil-misteru qaddis tal-inkarnazzjoni u imnissel minnek qabel kull żmien bħala bniedem kellu bidu fi żmien. Biex fih innifsu jerġa' jwaqqaf kull ma ġġarraf, iġeddet u jsaħħaħ il-ħolqien kollu, irreġġan lura mit-triq tat-telfien u jmexxina lejn is-saltna ta' dejjem. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna wkoll infaħruk u b'ferħ kbir intennulek.
Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek min ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħa il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara l-ikla ħal kalċi, reġa' ratt il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja, il-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Giusepp, mal-Apostli, ma' San Stefnu, San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejju issa flimkien nitolbu t-talba li Ġesu stess għallimna għas-salvazzjoni tagħna. Missierna. Jinti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. U lej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. Tħaresx lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jent trid fiha, jent li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla
Danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenin dawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Ġisem ta' Kristu jħarsunna ħajta dejjem. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Nroddulek ħajr Mulej tal-li tkattar fuqna il-ħnina tiegħek għax inti ssalvana bit-twelid ta' ibnek u llum qiegħed ukoll timlina bil-ferħ fil-festa tal-martirju ta' San Stifnu bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej U magħkom. miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox li Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nbirku l-Mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Nistednukom nhar il-Ħadd 28 ta' Diċembru fis-6 ta' filgħaxija ġewwa l-Katedral ta' San Pawl fl-Imdina għall-quddiesa li Monsinjur Arċisqof se jiċċelebra bħala rattil ħajr lil Alla
għal grazzi speċjali li tagħna f'dan il-ġublew li issa uffiċjalment jasal fi tmiemu. Il-quddiesa se tixxandar fuq Knisja.mt u l-ispazji diġitali tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Inħeġġukom tingħaqdu magħna fit-talb sabiex dan il-mument ta' grazzja u ħniena ngħixuh ilkoll bħala Knisja waħda. Iċċelebra magħna u mal-Arċisqof Charles Scicluna tmiem is-sena u l-bidu tas-sena l-ġdida. Fl-aħħar tas-sena fis-6:15 filgħaxija quddiesa ta' ringrazzjament fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. Fl-ewwel tas-sena fid-9:30 ta' filgħodu quddiesa fil-Kappella tad-Dar tal-Providenza fis-Siġġiewi flimkien ma' residenti tad-dar. Fl-4 ta' Jannar fid-9:30 ta' filgħodu quddiesa fil-Festa tal-Epifanija tal-Mulej fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. Nawguraw li jkollkom sena mimlija saħħa, paċi u tama li Alla biss jaf jagħti. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna, isma' t-talb tagħna, eħles ejna u jqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twieled għalina u li ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħek ħfrilna t-nubiet neħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw l-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna li jisma' talbna Ġesu li twieled minnek u sar bniedem bħalna. O Ġesu tiegħek ħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek.
Nikkonsidraw nikkontemplaw it-tieni misteru tal-ferħ meta Sitna Marija marret iżżur l-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bil-grazzi milija l-Malejmijak imbierka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi milija l-Malejmijak imbierka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi milija l-Malejmijak imbierka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi milija l-Malejmijak imbierka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi milija l-Malejmijak imbierka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi milija l-Malejmijak imbierka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi milija l-Malejmijak imbierka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi milija l-Malejmijak imbierka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi milija l-Malejmijak imbierka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi milija l-Malejmijak imbierka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina l-intjomna li kisma talbna Ġesu li twilet minnek u sar bniedem bħalna o Ġesu tiegħek frilna dnubiet neħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw it-tieni misteru minn tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twilet fl-ar ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-Malejmijak imbierka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-Malejmijak imbierka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-Malejmijak imbierka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-Malejmijak imbierka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-Malejmijak imbierka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-Malejmijak imbierka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-Malejmijak imbierka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-Malejmijak imbierka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-Malejmijak imbierka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna li kisma talbna Ġesu li twilet minnek u sar bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubiet neħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw ir-raba misteru minn tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw il-binhom Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid inti kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna li kisma talbna Ġesu li twilet minnek u sar bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna d-nubiet neħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw il-ħames misteru minn tal-ferħ da Sitna Marija tilfet il-bina Ġesu u wara 3 jiem sabitu fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa u tama tagħna, slima lik lilek ngħidu għaliex aħna t-turuf nagħti u li teva, lilek nitnedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina, opija u ħelwa, Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-erwieħ tal-Purgatorju għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jistriħu fis-sliem. Amen. Mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu smana, Kristu il-qattalb tagħna, Kristu il-qattalb tagħna, Missier Eternalla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħniena, itlob għalina, Om tal-grazzja Talla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om mit-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull fuħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Lavorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna, għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem
u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem. Bi Kristu sidna. Amen. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun intlajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju, irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irbieħ. Amen. Slim għalik, ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult, Qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll, mexxina fi triq tal-ħajja, aqlalna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Roccu, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. San Stefnu, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna, Itolbu l-Alla għalina. nitolbu. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu flimkien. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem qaddis tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għall-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-demm għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-kbir Omm Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbierek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.